L-akkużi tal-whistleblower brabta mal-iskandlu ta' Għawdex huma ċari. Tony Debono kien jibgħat lin-nies jagħmlu x-xogħol fil-privat lil dawk li setgħu jivvutaw lil martu, l-eks Ministru Giovanna Debono. Iżda l-iktar minn darba Simon Busuttil prova jneħħi kull del minn fuq Giovanna Debono billi qal li l-akkużi mhumiex kontrija. Mistoqsi dwar is-suġġett l-għada li Tony Debono tressaq il-qorti, Busuttil baqa' jieħu l-istess attitudni. Tinsisti li l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Giovanna Debono mhumiex fuq ir-raġel tagħha, ġifieri qed tgħid li Giovanna Debono ma gawditx minn dan il-każ. Tibbi serjetà qed tagħmel din il-mistoqsija taf min ġie akkużat il-qorti l-bieraħ? Raġel ta'. Allura, tweġeb int tal-mistoqsija tiegħek. Il-mistoqsijiet lil Simon Busuttil għamilnihom wara li fil-Parlament il-ġdid iltaqa' mal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Biex għamilnihom l-hom kellna nistennew barra l-bini għax Busuttil ma rridx mistoqsijiet dwar Giovanna Debono u l-iskandlu ta' Għawdex. Da minkejja li Lawrence Gonzi kien Prim Ministru u hu viċi kap fi żmien li ġraw l-allegati abbużi. Abbużi li iktar minn sena ilu kien marraf bihom ukoll Simon Busuttil innifsu. Tlabna lil Simon Busuttil jgħidilna b'mod ċar x'qalu l-whistleblower u x'wieġabu. Hawn ma kellu ebda kumment. Meta kontu fil-laqgħa inti Qed tmur naqra tuħu kors edukattiv ta' inti. Tgħidli x'qallek il-whistleblower. Jieri, sinjorina. Tgħidli x'qallek il-whistleblower inti x'għedlu fil-laqgħa li kellkom. Intant l-eks Prim Ministru Gonzi qal li ma kienx konxju ta' dak li seta' kien għaddej f'Għawdex. Le, jiena ma kellix ħiel. Però rrid ngħid li issa hemm proċedura fil-qrati tagħna u naħseb is-sens komun u l-ġustizzja tgħidlek li wieħed jistenna l-eżitu tal-proċeduri fil-qrati u mbagħad jgħaddi l-ġudizzju wara li jkun hemm il-provi. Fl-aħħar ġimgħat kien żvelat ukoll kif fl-2005 l-eks Prim Ministru kien talab lill-eks Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' Għawdex, Frank Psajla, biex jirreżenja. Dan wara li kien kellem lil Gonzi fuq kif ma kienx kuntent bil-mod li bihom kienu mexjin l-affarijiet fil-Ministeru immexxi minn Giovanna Debono.